قبل غنى على النيل غنى. Dan huwa shooter bħalma dejjem infakrukom dak li tesperjenzaw taraw tistgħu tibagħtulna fuq shooter tan-nisan tagħkom. Issa ma nafx xkomx iktar minn dan jien imma illum mhux hija taw għal xi jinsab indispost u aħna ħanitkellmu fuq xi ħaġa li kkummenta fuq għall-prim, imma apparti l-prim jien sibt diversi videos fuq YouTube fejn qed ifaħrulna Malta tagħna qed jgħidu kemm għandna xemx, kemm misa bieħa. Però qed jgħidu affarijiet oħra wkoll. Eżatt, qalu li hawn ħafna nies ukoll ma mbagħad ġibna l-bajja tal-melliħa mifquqha nies. Għax vera ħafna nies kwa fuq xulxin ikkummentaw ukoll dwar l-identità fejn jidħol l-ikel Malti. Qed jgħidu li peress li qed nimportaw ħafna ditti minn barra l-ikel Malti bil-mod il-mod qiegħed jintilef. Mhux hekk? Eh, sa imma mbagħad aħna minna esperiment ukoll u l-aktar belt li tiġi segwita mit-turisti meta jiġu Malta, aktar li min? Hija il-belt kapitali Valletta. Ovvjament qed titkellem hekk għax hemm il-belt. U jien x'għamilt jiena nżilt sal-belt mort nagħmel esperiment żgħir fejn qbadt nimxi triq ir-Repubblika biex niskopri dak li hu Malti u dak li forsi mhux daqshekk Malti tlaq. Ninsab il-Bel Valletta, l-Bel Valletta hija waħda mill-iktar attrazzjonijiet turistiċi illi għandna. Issa il-complaint huwa da. Illi meta turist jiġi jżur il-Bel Valletta ma tantx isib affarijiet li huma Malti. U jiena bħal San Tumas inkun rid nara biex nemmen. Jekk mur monti barra minn Malta markets tajjeb ħafna drabi jkun affarijiet tipiċi tal-lokal. Hawnhekk għajr xi flok li mmolaw il-monti wkoll ħafna affarijiet interessanti xi wieħed jixtri, però m'hemmx dik ix-xi ħaġa Maltija. Meta jiġu turisti Malta? Taħseb li posti bħal daw japprezzaw? Jiġu ħafna u taħ. Jiġu, jiġu saqsu, xinu jabu u jiġu bil-gwidu ma. Issa, jenet kemmu daċċejt dwar l-ikel tajjeb, kważi imxejt nofs triq ir-Repubblika kollha u ikel Malti dan huwa l-ewwel restorant li nixinna nsibu. Jekk jiġikom turist, tajjeb, u jgħidilkom jien nixtieq induq xi ħaġa Maltija fejn tibagħtuh? Anta l-pastizzi. Anta itħaxnu għed. Naħseb il-prodott Malti li t-jimxi iktar. Titmur l-imġer biex tikol il-fenek u l-babbux. C'è l-influenza delle varie kulture e quindi anche nella cucina. Taħsbu li għanna bizzejet restoranz u għek Malti? Ma naħsibx li eżatt il-belt, anke non esmija kemma. Diffiċli. Ħafna l-belt le. Almenu it-tradizzjoni li tieħu kafe fi Pjazza l-Belt dik tidher illi għadha qawwija u sħiħa. X'nikkonkludu minn din il-mixja li għamilna l-belt illi hemm affarijiet tipiċi Maltin li jħolqu l-faxxinu fil-belt. Hemm nuqqas kbir ta' restoranti li jippromuvu l-ikel Malti, jiġifieri ejja nimpenjaw irwieħna biex kemm jista' jkun il-karattru tagħna noħorġu. U dan iġenna naħsbu li kull meta ssifer inti tkun qed tfittex l-affarijiet tal-post, jiġifieri rridu noqogħdu attenti għaliex mhu se jibqa' għandna xejn. Ekku. Ejja nitkellmu issa dwar is-siġar imma. Is-siġar huma l-pulmun tad-dinja. Daw is-siġar mhux daqshekk. X'jiġifieri? Ara, ħanilek għax din hija waħda minn dawk l-informazzjoni li ħantuhilkom mingħand ma tlabtu jiena. Ara. Muxek. Forsi din hija informazzjoni li ma tkunx żonna, imma aħna ddeċidejna li ntuwilkom xorta. Għad tkun taf ilgħala dawn it-tip ta' fwejja jinsabu f'dan it-tip ta' pakkett. Dawn jinsabu hekk biex inti din il-fwieħa tiftaħ ħaftit ftit u tkun tista' tgawdi din il-fwieħa minnha. Imma jekk inti toħroġha kollha, se jkollok fwieħa normi fil-karozza u ovvjament din tiħmilek mill-ewwel. Għadkom kif sirtu tafu xi ħaġa li forsi ma kellkomx għalfejn sirtu tafu. U jekk forsi tixtieq tkun taf xi ħaġa interessanti intu koll, ibgħat ilna fuq shooter@danusan.com. Isma' bil-ħaq aħna ħanżejnu xi ħaġa tal-miliet. Għaliex qed tistaqsini? Kif tiġi pjaw dik is-siġra tal-belt ma hawn kwistjoni. Imma l-belt żejnuha x'għalu kull imkien u aħna. Żejnu, anzi ħana jgħassin nagħmlu. Għax kważi aħna ħjar minn hekk. Aħna minn hawn qed nistiednu lin-nies
il-dejk li forse tħobb biżejjen, jew lil-dak, jew lil-dawk għax jistgħu jkunu grupp. Biex jieħdu sehem f'kompetizzjoni nazzjonali tal-aqwa tiżjin tal-miliet. Kif tieħu sehem? Tieħu ritratt ta' fejn żejjent u tibgħatilna fuq dan l-email address. طيب انا رجالي صبيها لدوك الناس كلها اللي يبطونا اللي بارتيسيبو ازات كلش فيدي يبطوا امنا اللي كل سنه هاو